Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Merħba lil kull wieħed waħda minnkom, insellem ukoll lil kull min qiegħed isegwina permezz ta' din ix-xandira diretta permezz tal-midja soċjali f'din is-solennità ta' San Duminku minn din il-Knisja għażiża iddedikata lil Sitna Marija ta' Portu Salvu imma anke lil San Duminku u li hija preżenza tant għażiża fil-belt Valletta. I would like also to greet Baroness Holland. Thank you very much for being with us on this very special day, the feast of Saint Dominic. Fil-bidu ta' din quddiesa, ovvjament, Eccellenza, ma rridx ninsik, imma aħna un familj. Merħba kbira wkoll lill-Aziz President tagħna, lis-Sinjura Vella, lis-Sindku tal-Belt, lill-personalitajiet kollha distinti għax qed nara ħafna. Nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom. Ejjew fi dan il-quddiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna u nitolbu l-interċessjoni tal-qaddisin u mod speċjali llum ta' dan il-missier kbir ta' familja kbira San Duminku. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom Huti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom Huti biex jitolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu mulej inta għamilt lil missierna San Duminku, predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek, għamel u għajajn il-Knisja tiegħek bil-merti u t-talim tiegħu u li jidħol għalina quddiemek bit-talb qaddis tiegħu bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Rawi truf kollha tal-art, is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanji, ir-riġlejn ta' min iħabbar il-ġid, ta' min ixandar is-sliem, ta' min iħabbar ir-risq, ta' min ixandar is-salvazzjoni u jgħid il-Sion. Alla tiegħek isalta, isma' ħalajta. L-assisa tiegħek ollew leħinhom il-kol flimkien jgħidu bil-ferħ, għax raw bajnejhom lil mulej reġa' lura f'Sion. Intom, ħerbiet ta' Ġerusalem, għajtu l-kol bil-ferħ, għax farax il-mulej il-poplu tiegħu, feda lil Ġerusalem. Kixef il-mulej id-drieħ tiegħu qaddis quddiem il-ġnus kollha u raw it-truf kollha tal-art, is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu. Fost il-popli kollha leġubijiet tiegħu. Ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Għatu lil-mulej familji tal-popli. Għatu lil-mulej sebħ u qawwa. Għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu. Ngħidu flimkien leġubijiet tal-mulej. Għajdu fost il-ġnus, il-mulej isaltan, u jżomm sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek, u li jiġġudika lil popli bis-sewwa. Ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Eżiż, nitlobkom bil-ħerqa quddiem Alla u Kristu Ġesu u għamlu l-ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin f'isem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu. Xandar il-kelma, sus wara l-fidili f'waqtu u barra minn waqtu, ċanfar, widdeb, wissi, bis-sabar kollu u bit-talim. Għax għad jiġi żmien meta mit-talim tajjeb ma jaqbalhom sabar, irridu iżda widnejhom jiktieklu u jiġbru madwarhom ġebla għalihom skont ma jixtiequ u jwarbu widnejhom mis-sewwa biex jiġġerrew wara ħrejjef. Ma inti oqgħod dejjem bajnejk miftuħa, stabar fit-tiġrib,
Għamel ħidma ta' evanġelista, aqdi sewwa il-ministeru tiegħek. Ngħid għalija demmi ġa xtered b'sagrifiċċji u żmien it-tluq tiegħi wasal. Qabadt it-taqbida t-tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-qbija hemm merfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja li biha f'dan il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust. U mhux lili biss imma wkoll lil dawk kollha li jagħmlu u għexu bl-imħabba tad-dera tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Sekwenza. Mal-qtajiet tal-ġerarkija, ħelwa tidwi l-armonija, filana ġdid u ħini. Bġieħ Duminku fl-art sabiħa, il-kortana faqda sħiħa, dan lana jtenni kmieni. Sit il-ħlejjaq lilu ħajjar, ħajkun tiegħu fil-bisb qajjar u taqqat b'qalbu miegħu. Tali d-dinja dawl is-sewwa, nar l-imħabba xel biħlewa, għawad il-fidi tiegħu. Għal dil-ħajja iben mejjed, lura sejjaħ umli u ġwejjed, u l-ommu taħ modrija. B'salib waqqaf xita nieżla, temal bħobs lil-ħutu biżla, li tomalla bitjubija. Imbirek il-ferħ tiegħu, li l-Knisja qasmet miegħu, żbejħa fi qdusitu. Mal-anġli tal-lat qiegħed, wara li d-dinja ried bil-ħidma ta' tjubitu. Kien bħal ħabba qamħ moħbija, kien bħal kewba bdel mottija, għal ġid ir-ruħ mifdija. Għaliex dak li l-ħlejjaq sawwar, lil dal-fqajjar bil-ġmiel dawwar, mill-lajn tad-dawlu d-dija. Kbira kienet dik il-fwieħa, li wriċċar ġbubitu sħiħa, mill-qabar xhieda tagħtu. Morda jersqu lejħu jfiequ, omja zopob kif jixtiequ, bil-qawwa ta' setatu. Lil Duminku ndommu għana ta' tifħir bil-ħna ferħana b'tama kbira. Itlob sħiħ l-għajnuna tiegħu, ġens li rid tingħaqad miegħu f'ħajja fqira. U int missier ta' qalb ħanina, rajd il-merħla u kemm qalina, faslinna ħajja bnina. Min ġo sema tal-kbiralla li fidejk dil-merħla ħalla u dejjem ftakar fina. Amen. Alleluja.
Inkompli l-qari tal-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art. Imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma. Ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba, anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt il-mott, iżda fuq l-imnara. U hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smawiet. Xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti? Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għal perfezzjoni. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, lanqas l-iżgħar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa, sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed minn dawn il-kmandamenti u jgħallem in-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smawiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smawiet. Il-kelma tal-Mulej. Dawl jiddi fid-dlam. Meta naħseb San Duminku, ma speċjali aħna nibdew b'mod solenni llum, is-sena li twassalna fis-6 ta' Awwissu tal-2021 biex niċċelebraw ferħ kbir il-800 sena mill-mewt tiegħu, meta naħseb San Duminku faċilment jiġuni dawn il-kliem mill-ewwel kapitlu ta' San Ġwan, dawl jiddi fid-dlam. L-Evanġelista japplikhom għal Ġesu, ma f'intuizzjoni feliċi li kellha Santa Katina ta' Siena fid-dialogu mal-Missier, rakkontat li l-Missier indika lil Duminku bħala xebħ straordinarju, addirittura fil-fattizzi tiegħu ma l-iben ta' Alla ma' l-bniedem. Fil-mamudija wara kollox, Duminku għal kull wieħed u waħda minna sar iben adottiv ta' Alla. Ingħata din il-grazzja mhux mill-laħam, mhux mid-demm, mhux mis-seta tal-bniedem li jkun iben Alla. U għex il-mamudija tiegħu mod li mhux biss hu wasal bil-libsa tal-mamudija mingħajr teba, imma wassal il-ħafna biex il-libsa l-bajda tagħhom jekk hija mtebba tiġi msoffija, jekk hi maħmuġa tiġi mnatfa. U dan għamlu mhux bil-vjolenza għalkemm fi żmienu ra ħafna vjolenza, imma għamlu b'dawk l-elementi li hu kien jammira fl-avversarju tiegħu. Kellu l-ewwel nett preparazzjoni tajba
għatta diversi snin jistudja fl-Università ta' Palencia li ma kienitx il-bot minn Kalagwera fejn twilet u fejn trabba. U dik il-preparazzjoni kienet mitqludek għal Duminku Guzman. Meta mbagħad il-ħabib tiegħu l-Arċisqof ta' Ozma Diego da Azevedo kellu għaddja għar-re, kienet għaddja simpatika, ma fl-istess ħin provvidenzjali ħafna l-Duminku. Ingħata l-inkariku mhux faċli, flimkien mal-Arċisqof tiegħu l-Arċisqof għażlu bħala kumpann fil-vjaġġ biex jipprova li t-tifla tar-re tad-Danimarka tiżżewweġ lit-tifel tar-re Filippu. U bdew f'dan il-vjaġġ. Waqt il-vjaġġ għaddew minn Franza tan-nofsinhar u f'Toulouse u fl-Inħawi iltaqgħu ma' din il-ħerba li kellha timmarka wkoll il-vokazzjoni u l-missjoni ta' Duminku. Iltaqgħu ma' nies li kienu f'setta reliġjuża qawwija ħafna u li aħna nafuhom bħala jew il-Katari jew l-Albiġensi. Duminku intlaqat l-eżempju tajjeb tal-leaders tal-Albiġensi. Kien bniedem onest. Kien jaf japprezza x'jista' jitgħallem mill-avversarju tiegħu. Li ħaġa tolqotni ħafna f'Duminku. Ma kienx jiddemonizza faċilment lill-avversarju tiegħu. Intlaqat bil-fatt li l-leaders tal-Albiġensi kienu nies foqra, umli, kienu ddixxiplinati, kienu kasti u kienu wkoll nies malma. Il-qudiem li l-sħabu kien jgħidilhom l-umiltà tirrispondi għaliha bl-umiltà. Il-faqar tirrispondi għalih bil-faqar. Id-dixxiplina u s-sobrijetà fil-ħajja tirrispondi għalihom bid-dixxiplina u bis-sobrijetà. It-tagħlim ħażin tirrispondi għalih bit-tagħlim tajjeb. U dan kollu kellu bżonn, għax dik kienet ir-riċetta ta' San Duminku, ħafna mħabba u ħafna paċenzja. It-talba ta' Duminku quddiem Ġesu kien li jsawwab fil-qalb tiegħu xrara kbira ta' mħabba. U permezz tal-imħabba tiegħu għall-avversarji tiegħu, għall-Knisja ta' Ġesu Kristu, u mbagħad għal sħabu tal-Ordni Dominikan. Ġustament, Duminku ta' Guzman kien dawl jiddi fid-dlam. Mhux ta' bxejn l-ikonografija tiegħu tabbina ħafna mal-kewba li titti fid-dlam, mat-torċa mqabda li tagħti id-dawl fid-dlam. Huwa wkoll b'xi mod iben il-kewba. Għalma Ġesu fit-twelid tiegħu iddiet il-kewba fuq l-art ta' Betlem, fuq il-ħajja u l-missjoni ta' Duminku, iddiet il-kewba li hija mhux biss il-kewba tal-fidi, imma aħna faċilment nabbinawha wkoll mal-kewba tal-baħar, mal-Istella Maris, ma' Sittna Marija. Duminku f'dan il-vjaġġ u jgħaddi f'Toulouse jara dawn li kienu qed jippruvaw ikunu nsara li żjed mod żbaljat. U wara din il-missjoni, iż-żewġ tiħbieb l-Arċisqof Diego da Azevedo u Duminku irrealizzaw li huma kellhom jagħmlu xi ħaġa f'Toulouse u fil-Franza ta' nofsinhar. Imma il-ġrajja ħelwa ta' dan iż-żwieġ
li prova jikkombina propju rietu verament il-missjoni tiegħu x'kellha tkun. Għaliex meta it-trattattivi marru tajjeb, kellhom mbagħad imorru biex iġibu l-arusa. L-imbirka arusa bietet fit-triq u spiċċaw bidejhom vojta. Fl-istess ħin ukoll ma kellhom bżonn joqogħdu jirritornaw għand ir-re barusa, semaj, ma setax tiżżewweġ iżjed din l-imbirka tfajla. U ddeċidew imorru Ruma. Diego ta' Azevedo li kien isqof rid imur għand il-Papa biex jgħidu jiena ma nkomplix bħala isqof u msir missjonarju. U Duminku rid jagħmel l-istess. Ridu jmorru fin-nord tal-Ewropa fejn ikunu hemm kien hemm il-ħerba tal-paganizmu fl-1200, 8 seklu ilu. Imma l-Papa għalilhom le, intom tmorru fi Franza tan-nofsinhar u tippruvaw tikkonvertu lil dawn uliedi li qabdu triq ħażina. Diego ta' Azevedo kompla bħala isqof imma Duminku għaraf il-vokazzjoni tiegħu. Aħna biex nifmu l-kontribut ta' Duminku irridu nifmu wkoll kontra xiex il-mulej batu biex jitħabat. Għaliex ma kienx faċli tkun persuna ta' mħabba u ta' ħlewwa għal pinsulti u violenzi kontinui. Ma l-Albiġeżi li kellhom leadership li kienu jammiraw in-nies għax kien naqra differenti mill-leadership mondan u mimli fruwa li kienu qed jaraw fil-Knisja ta' dak iż-żmien, mhux għax ma komplix ta'. Irrealizza li n-nies faċilment kienu meħuda minn din l-idea li inti biex tkun spiritwali trid tiddisprezza dak kollu li hu materjali. Il-Papa Franġisku meta jaqra d-dinja tal-lum iwissina kontra żewġ tentazzjonijiet din jagħmilha b'mod qawwi anke fil-kitba tiegħu sabiħa Gaudete ed exultate ifirħu tennew dwar il-qdusija. U il-Papa juża dawn iż-żewġ labels tikketti. Il-neo-pelagianizmu u il-neonjostiġizmu. X'inhu ma da? Il-pelagianizmu huwa dak li inti jipperswadik li se tkun qaddis u bravu bil-qawwa tiegħek innifsek. Donnok m'għandek bżonn l-maħfra ta' Alla u lanqas il-grazzja tiegħu. Issa aħna jekk inħarsu fil-mera jew waqt inqaxtru l-leħja u s-sinjorini meta jirranġaw xarhom fil-ħodu, nirrealizzaw kien għandna bżonn min iħenna lina u min isalvana. L-antitodu, il-mediċina għal neopelagianizmu hija t-talba li kien iħobbitenni San George Preka ma' metaw fl-1880. O Ġesu kun għalija salvatur. Inti salvani, jien għandi bżonn min isalvani. Jew inkella talba sabiħ li għallimna San George, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Il-neonjostiġizmu, jgħid il-Papa Franġisku, u din kienet xi ħaġa li Duminku ta' Guzman kellu jitħabat ħafna kontrija. Kienet l-idea li inti biex tersaq lejn Alla li hu spiritu tiddisprezza ġismek u dak kollu li hu materjali. Bekk inti qed tkun tiċħat il-fidi tagħna imsejsa fuq din is-sentenza mill-ewwel kapitlu ta' San Ġwan. U l-verb ta' Alla sar bniedem u għammar fostna. Verbum Dei caro factum est.
et abitavit in nobis. L-Albiġiezi jew il-Katari fl-idea tal-purifikazzjoni tagħhom għax Katari jekk tfisser dawk li huma ippurifikati, kienu tant jiddisprezzaw il-ġisem li saħansitru ħodt minnhom kienu jirrifjutaw li l-ġisem tagħhom imantnuh u jmutu bil-ġuħ. Kienu jiddisprezzaw iż-żwieġ u allura kellhom żewġ kategoriji ta' dawk li ma jiżżewġux, forsi jekk kellhom inqas problemi wkoll, u dawk li jiżżewġu għax kellhom id-dispensa ma tistax tirranġa inqeda kif tista'. Imma mhux iż-żwieġ, mhux iż-żwieġ. U allura kienu il-kategorija f'din is-setta ddisprezzata. Kienu dawk li huma aggregati imma mhumiex il-perfetti. San Duminku iġġielet din l-erezija mhux bil-vjolenza. Sfortunatament kif tafu fl-istorja tal-erezija tal-Katari u tal-Albiġensi intużat ħafna vjolenza. Ħafna vjolenza terribbli u krudili. U fit-tieni perjodu tal-ħidma ta' Duminku Gizman kienu kol xut ta' din il-vjolenza. Imma l-idea tiegħu kienet li hu it-talim qarrieq jissilitlu bil-verità. U għalhekk kien dawl jiddi fid-dlam. Ma fuq kollox dak li kien jippriedka kien jgħixu. Meta nħarsu lejn San Duminku u nammirawh, għandna bżonn nagħmlu wkoll eżami tal-kuxjenza li bda jien dak li qed nippritkaw ngħixuh. Jew inkella aħna wkoll niddisprezzaw jekk mhux ġisimna kultant anke dak, niddisprezzaw il-xulxin u ninsew li l-mulej fil-proxmu tiegħi tani ġbija tiegħu. Għax hekk ħallaqna il-koll kemm aħna maħluqin ġbija tal-mulej. Il-Katari tant kienu jiddisprezzaw il-ġisem li kienet għalihom impossibbli li jemmnu fil-qawmin tal-ġisem mill-imwiet, fir-reżurezzjoni. U kellhom idejat li għadhom magħna li r-ruħ terġa' tidħol f'xi ġisem ieħor tar-reinkarnazzjoni, għax aħna dawn li naħsbu li huma affarijiet tal-lum antiki ħafna. U l-fidi tagħna kellha diversi partijiet tal-Ewropa tissielet ma' idejat li għadhom magħna sal-lum. Jekk inti disprezza l-ġisem, faċli tgħid il-ġisem huwa vażum kemm iddaħħallu ruħ li tgħaddi minn ġisem għal ieħor, mentri le. Inti maħluq bniedem tad-demm u l-laħam, inti kapolavur tal-mulej irrepetibbli. M'hawnx bħalek, int min int. U San Duminku iġġieled għal din il-fidi, għal fidi tal-uniċità tal-persuna umana, għal fidi ta' liben ta' Alla li sar bniedem, miet tas-sew u qam mill-imwiet. Intom tifhmu allura kemm kienet importanti, essenzjali il-missjoni ta' San Duminku li treġġa' popolazzjonijiet sħaħ għal din il-fidi. U mhux biss f'Toulouse u fi bliet oħra ta' Franza tan-nofsinhar, imma wkoll il-Lombardija, sa Bologna fejn mbagħad is-Setilja fejn miet fis-6 ta' Awwissu tal-1221. San Duminku, jekk narfu għal liema missjoni ntażel u kif bdiet din il-familja spiritwali għax f'ħajtu ma waqqaf biss l-ordni tal-predikaturi, imma taħ il-grazzja l-mulej li jirriforma diversi komunitajiet ta' nisa u għalhekk waqqaf it-tieni ordni, waqqaf ukoll il-Milizja Kristi li kienu l-lajċi għalmet nara ħafna minnkom li kienu wkoll li ħadnu l-ideal tal-verità li tant kienet għall-qalb Duminku. U daw din il-familja spiritwali kbira li jintom ħafna minnhom
tħossukom parti minna. Għandha messaġġ rilevanti, mhix kwestjoni ta' folklor jew ta' tradizzjoni, imma għandha ruq profondi li aħna niddefendu dal-avveniment straordinarju li refana bħala bnedmin. Alla ħalaqna ġbija tiegħu. Maraw raġel ħalaqna ġbija tiegħu. Aħna għandna l-ġisem li huwa maħluq minn Alla u kull ma ħalaq Alla huwa tajjeb. U żwieġ huwa quddies. Din is-sena jalla tkun sena fejn l-Ordni Dominikan jgħinna napprofondixxu l-attwalità tal-missjoni ta' San Duminku. Ovvjament, tantu mbagħad ħarġu u li torrif ta' San Duminku. Għax San Duminku qatt ma disprezza it-tagħlim. Għalih kif diġà għadt, inti tiġġieled l-idejat foloz b'idejat sani, mhux bit-tajjir, jew it-twaddib tal-ġebel, jew il-vjolenza. Kemm għandna x'nitgħallmu minn San Duminku. Aħna ħafna drabi li toqgħu xi ħadd ma naqblux miegħu, x'nagħmlu? Ngħajruh dak li għandu u b'dak li m'għandux. Hemm x'għalfejn nilaqbura. Il-qaddisin jgħallmuna niddialogaw ta' nies. Niddialogaw ta' nies. Il-qaddisin kienu jgħixu ta' nies. Waħda mill-affarijiet li tolqotni fir-rakkonti li għandna dwar San Duminku kemm kien bniedem ferrieħ. Jekk kien hawn qaddies li ma kellux wiċċ laskri, bir-rispett kollu lejn Grammastru Laskaris, kien San Duminku. Il-biografi tiegħu jgħidu is-safa ta' ruħu u l-ferħ tal-ispirtu tiegħu kienu jidhru fil-bixra ta' wiċċu. Mal-aħwa tiegħu kien bniedem soċjevoli, nimmaġinah ifaqqa xi daħka, jew jimbex il-xi ħadd waqt l-ikel jew waqt ir-rekreazzjoni. Ma kien hemm bniedem ukoll li kien mimli bimħabba lejn Ġesu. Għaliex inti meta tkun mimli bimħabba lejn Ġesu, din l-imħabba timlik paċi kbira, timlik bil-ferħ. U dan huwa paċi u ferħ kontaġġuż, u x'qegħdin fi żmien il-pandemija. Jekk hemm bżonn nittieħdu minn xi ħaġa hija mill-paċi u l-ferħ ta' San Duminku, mhux qed ngħid ma nilbsux il-maskra ta', imma ejjew nitolbu lil San Duminku jagħtina dan id-dawl li fil-qalb tagħna igebbes fina dan il-ferħ. Xi ħaġa li fid-dialogu tal-missier ma' Katerina da Siena, waħda mill-ulied spiritwali tiegħu qed ngħidu 100 sena wara, isemmijila, u allura nistgħu nifhmu li anki Ġesu stess kien bniedem simpatiku, dik id-daħka faċli, dik id-bissima ta' simpatija lejn il-fraġilità u lejn id-djufija tagħna ħutu l-bnedmin. It-talba tagħna dan il-jum solenni. U aħna li nitalmu minn San Duminku rapprezzaw il-ħolqien, ġisimna, is-sesswalità tagħna, l-imħabba bejn tal-miżewġin u l-imħabba wkoll tal-aħwa. U nitalmu li inti jekk għandek raġun, ir-raġuni kif ngħidu m'għandix bżonn forza. Ir-raġuni bil-qawwa tagħha stess tkun dawl fidla. Allura bil-qalb illum aħna nibdew din is-sena ta' tħejjija għaċ-ċentenarju tas-sena d-dieħla ngħidu b'sens ta' gratitudni lil Mulej. Viva San Duminku!
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salvu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, quddiesa, kattolika, apostolika. Nistqar ma' mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Nifirħu flimkien mal-Knisja aħna niċċelebraw is-solennità ta' missierna San Duminku. Waqt li nitolbu bil-ħerqa, ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Int li fil-providenza tiegħek bat lil San Duminku bħala riformatur tal-Knisja, żomm ħaj fostna l-Ispirtu tiegħu biex iġeddet il-Knisja tiegħek. Ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Int li għażilt lil San Duminku bħala xandar tal-verità fi żmien ta' ereżija. Għamel li aħna wliedu nkunu dejjem għaddejja fidili tal-verità tiegħek. Nitolbu. Ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Int li nebbaħt lil San Duminku biex iwaqqaf familja reliġjuża ġdida għat-tixrid tal-verità. Iqaf ma' din il-familja biex tibqa' taqdi bl-imħabba il-poplu għażiż tiegħek. Nitolbu. Ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Int li ridt li l-Knisja tkun għalina triq tas-salvazzjoni. Għamel li San Duminku jkun modell u mexxej tagħna biex niksbu il-wedijiet tiegħek. Nitolbu. Ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Int li għanejt lil San Duminku bil-glorja wara li qiegħda il-missjoni tiegħu ilqa' fih ħdanek lil ħutna kollha mejtin li għozzew l-Evanġelju tiegħek. Nitolbu. Ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. L-interċessjoni ta' San Duminku jew nagħmlu talba speċjali dan iż-żmien ta' pandemija biex il-mulej ikompli ħarisna, jatina den għaqal u għozza għal xulxin. Nitolbu. Ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Fit-tiba tiegħek mulej isma' t-talb u l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek. U bit-talb ta' San Duminku missierna għamel li dawn ix-xewqat quddiesa jseħħu kollha li Kristu sidna.
is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej u bl-interċessjoni ta' missierna San Duminku, isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u bil-qawwa setana tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, wettaq u ħares bil-grazzja tiegħek lil dawk kollha li jiddefendu l-fidi bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfo lubna l-fuq. Miżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tassew mulej missir għaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr. Għax int fil-providenza tiegħek lid-dinja bil-arċ, tajta bħala xandar tal-verità tiegħek lil San Duminku, li xorob mill-lejjun l-aktar għoljin ta' salvazzjoni. U ta' bilħaq dejjem imżewwiżen bil-għajnuna ta' ommi bnek, mixol bil-ħeġġa s-salvazzjoni tal-erwieħ, laqa li nnifsu għal-ulidu maqudin fl-Ispiritu Santu is-servizz tal-kelma. Waqqaf għaqda ta' sellita tal-fidi għas-salvazzjoni tal-popli u bit-talib u l-eżempju ressaq ħafna lejn Kristu. Kien dejjem jitkellem miegħek jew fuqek, mexa l-quddiem fil-erf u bil-ħidma tiegħu frott tal-milja tal-kontemplazzjoni ingħata kollu kemm hu lilek u għal-bini tal-Knisja tiegħek. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla ħeda.
Quddiesa sewint mulej, inti lajn ta' kull quddiesija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, bħal ħobs, ratti l-ħajja, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali il-benefatturi ta' dan it-tempju ta' din il-parroċċa tal-Ordni Dumnikan f'pajjiżna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' missierna San Duminku u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titimt kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi
tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li jintrid fiha, inti tawx is-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbuk mulej biex il-Knisja tiegħek fix-xewqa tagħha ta' rabta sħiħa miegħek titwettaq bil-qawwa ta' dan is-sagrament tas-sema li biex tqarbilna fis-solennità ta' missierna San Duminku. Għamel li bħalma jimxiet ħafna l-qudiem bil-predikazzjoni ta' dan il-qaddis, hekk ukoll issib il-għajnuna tat-talb tiegħu bi Kristu Sidna. Noqgħodu minuta bil-qiegħda mussendu. Ħaġa nirringrazzja Monsignor Arċisqof li ġi imexxi dan il-pontifikal u anka għal ħsieb sabiħ immens li huwa tagħna fl-omelija. Grazzi. Grazzi. Eccellenza tiegħek, President ta' Malta u s-Sinjura, s-Sindku tagħna tal-Belt Valletta u anka persuni distinti. Ma speċjali nirringrazzja Dr. Herrera, Dr. Deo De Battista. Nixtieq ngħidlek grazzi tal-għajnuna li tajtna matul is-sena. Inti taf x'inhi. Grazzi. Dr. De Marco, ma tfalli qatt għal papa Alla jaħfirlu. Grazzi. Il-membri tal-Kunsill, Baroness Vallett, thank you for coming again. You came last year. Thank you. Il-żewġ pilastri, l-għaqda tal-Festi Esterni San Duminku, President u l-membri, u anka il-President u l-membri tal-Banda ċittadina King's Zone. Flimkien mal-komunità, hekk nippruvaw nżommu wieqaf dan it-trepied biex mhux biss niċċelebraw il-festa ta' missierna San Duminku, imma anke l-andament tas-sena kollha. Nixtieq hekk matul dawn il-ġranet hekk kellna ħafna ups and downs. Jien l-ewwel wieħed nixtieq nitlobkom maħfra jekk inqaskom f'xi ħaġa jew forsi jekk ma qbilniex. U wara l-festa nixtieq li niltaqgħu flimkien u nirrikonċiljaw ruħna kemm jista' jkun ħalli flimkien bl-imħabba bi Kristu fostna u San Duminku magħna naħdmu ħalli Alla jrid niċċelebraw is-sena ċentenarja li hija ċentenarja doppja. Kif semma diversi drabi l-Arċisqof, it-tmimmet sena mill-mewt ta' missierna San Duminku. Imma laqatni ħafna l-provinċjal tal-konventwali fil-ġranet li għaddew li qal id-daħla tiegħu fis-sema għax hu kien qaddis minn twelidu u baqa' qaddis sal-aħħar nifs ta' ħajtu. U wkoll it-tieni ċentenarju l-450 sena mit-twaqqif tal-ewwel parroċċa tal-Belt Valletta mill-kbir Papa Dominikan San Pio V. Dak iż-żmien ma kienx Arċisqof għax kien miet u nsew jagħmlu wieħed. U allura l-Papa San Pio qabad u waqqaf il-parroċċa tagħna fit-2 ta' Lulju tal-1571. Jalla hekk dawn iż-żewġ mumenti ċentenarji hekk jgħinuna tul is-sena d-dieħla u anke ta' wara għaliex ħajkun ritwal minn sena iċ-ċentenarju ikunu ta' ġid għalina biex nikbru spiritwalment ħalli nkunu verament u liet il-verità li tant ħabb u priedka missierna San Duminku. Ma rridx ninsa lanqas il-mistednin tagħna ma' speċjali preżenti l-għaqda tal-Pawlini u anka
mal-President u membri tal-Komitat tal-Banda tal-Vallett. Grazzi tal-li rġajtu ġejtu u ġibtu għall-istadina tagħna. Grazzi wkoll jekk hawn xi oħrajn li forsi qed ninsa, aħfruli, nirringrazzjakom. Qed nara s-sindku tal-Pjetà ħabib tiegħi, kittanti, grazzi tal-li ġejtu wkoll, grazzi ħafna. Fl-aħħar tal-quddiesa kif tafu l-pellegrinaġġ mhux se jsir u aħna s-soltu waqt il-purċissjonijiet tal-erba' festi prinċipali tal-Belt aħna nagħtu l-bukkett lil xulxin, mhux lili, lil San Duminku jew l-istatwa li tkun. Illum ħajkun hawn l-Arċipriet ta' San Pawli se jagħti l-bukkett lil San Duminku, bat l-oħrajn se jiġu l-lejla wara l-quddiesa. L-lejla l-quddiesa tkun fis-6:15, ħajqaddis il-perjol tal-Karmnu, wara peress li m'għandniex il-purċissjoni, se nagħmlu repożizzjoni tar-relikwa ta' San Duminku minn fuq l-artal il-kbir u neħduha fuq l-artal tiegħu minn fejn ġibniha l-bieraħ waqt it-transulazzjoni. U mbagħad nagħlqu l-festa bil-barka sagramentali. Issa xtaqt li nagħti ġieħ il-parroċċa iż-żewġ persuni fost il-ħafna li jagħtu daqqatit il-bieraħ tajt ġieħ il-parroċċa lis-segretarja tal-parroċċa li naħseb għal kważi 40 sena kienet ilha segretarja mill-kappellan ġew Ċilja. U l-kappellani kollha ta' qabli u miegħi. Barra li kienet tgħallem id-dottrina u lettriċi, eċċetera. Illum nixtieq nagħti ġieħ il-parroċċa f'isimkom iż-żewġ persuni, is-Sur Tony Polidano, li huwa l-President tal-Kunsill Pastorali Parrokkjali, li jgħinni ħafna, għadu jgħallem id-dottrina, anka jekk għandu iktar minn 70 sena, u nieħu spunt biex jekk hawn xi ħadd jista' jagħti servizz fit-tagħlim tad-dottrina huwa diffiċli ħafna. Ħafna drabi qed nispiċċa nagħmel id-dottrina jien. Naħseb hawn xi ħadd li jista' jagħti siegħa fil-ġimgħa u jkun jista' jagħti daqqatit fit-tagħlim tad-dottrina tat-tfal tagħna. Jekk Alla jrid għada 20 minnhom se jirċievu s-sagrament tal-Grisma minn idejn l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. It-tieni persuna huwa Duminku Mikallef. Id-Dipartiment ta' Duminku ġol Knisja jagħti daqqatit imma id-dawl u l-microphones dak fidejh. Mbagħad fil-konvent jagħti daqqatit tiegħu wkoll fid-dawl, imma mbagħad lilna bħala patrijiet jgħinna ħafna mod speċjali meta jkollna l-isptar, il-patri anzjan, neħduh l-isptar iwassalna dawn l-affarijiet. U dawn xieraq li aħna hekk naċċentwawhom u nirringrazzjawhom. Bravo. Ngħid m'għandhomx xorta neħel. Issa se noffri lill-komunità pittura tal-1700 minn għalija 56 minn ix-ċert, imma 700 żgur. Li jiena xtrajt mill-flus li qlajt tal-25 sena tas-saċerdozzju tiegħi is-sena l-oħra hija l-mewt u l-glorja ta' missierna San Duminku li ġentilment is-Sinjura Agata Grima irrestawratieli, ġabita dal-għodu stess, u din se nippreżenta lill-komunità biex titpoġġa fis-sala tal-kunvent.
L-aħħar ħaġa aħna u diħlin Patri Salv li nixtieq ngħidlu grazzi kbira. Għaliex biex fassalna naqra l-programm din is-sena mhux pas-soltu. Is-soltu waħda wara l-oħra, imma dis-sena kellna ndawru ħafna. Patri ta' 87 sena. Iċempilli niftehmu u morna tajjeb. Grazzi Patri Salv, l-orkestra u anke l-kor. Patri Salv qalli l-antifona maħniex se nagħmluha u għawdiħel San Duminku, nagħmluha filgħodu. Aħna u diħlin, Patri Salv se jmexxi l-antifona, bija Pater Dominice, għandi kun tafuha hu. U flimkien mal-Arċisqof se nixelu ċ-ċema taċ-ċentenarju li qiegħda fin-nofs mitfija, Iberika. Ħalli dik tkun is-simbolu tas-sena ċentenarja matul is-sena tkun fejn in-niċċa meta joħroġ fil-Knisja inġibu ilu ħdejh. Grazzi lis-Sur Mario Kutajjar u s-Sur Mario Celeste li ħallsu din ix-xema u ovvjament grazzi lil Mario Raymond li pittira eżatt bħas-sett tax-xema li jagħmel xi 3 snin ilu. Grazzi mill-qalb. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Viva San Dominku!